It-temp gris tal-għada ta' Santa Marija ma naqqas xejn miżbuħija tax-xena meta l-ħadd filgħodu ftit il-barra mill-port tal-Imġar rabat cruise liner mimli turisti. Il-vapuri tal-Gozo Channel li fl-aħħar jumejn qasmu bejn iċ-Ċirkewwa u l-Imġar għal iktar drabi minn kemm normalment skedat deru ċkejkna meta ddew minn ħdejn il-cruise liner Orjana li fl-Imġar daħħal 1500 turist. Dan fl-aqwa tmiem il-ġimgħa tas-sena għall-industrija tat-turiżmu f'Għawdex. Tmiem il-ġimgħa li matul l-gżira ta' Tliet Għoljiet kienet miżawda Maltin li jażlu Għawdex għal btala f'perjodu magħruf għax-shutdown u waqfa mir-rutina ta' kuljum. Il-vapur tal-passiġġieri daħal fil-Gżira Awċija l-ħabta ta' 8 ta' filgħodu fi triqtu minn Spanja għal Venezja. B'kollox l-Orjana dam ankrat fil-Gżira Awċija għal 10 sigħat. Biżżejjed biex dawk fuq jieħdu toma ta' xi waħda jew tnejn mill-attrazzjonijiet ewlenin li joffri Għawdex. Dan is-suċċess għall-Gżira Awċija ġibet ukoll l-attenzjoni tal-Prim Ministru li meta kien qed jitkellem fuq One Radio spjega kif f'Għawdex ukoll qed jinħass l-effett pożittiv tal-ekonomija u s-suċċess fit-turiżmu. ħajkun wieħed mill-iktar sjuf u speċjalment xahar ta' Awwissu illi f'Għawdex kien hawn huwa input ġdid li għandek barra il-Maltin, barra li nitilgħu normalment Għawdex li minnhom in-numru tagħhom żdiedu, llum ħajkun hemm 1500 ruħ oħra qed jduru m'Għawdex illi ħajatu boost l-ekonomija Maltija u l-ekonomija Awċija